l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Id-distret ta' Bormla rebaħ ir-regatta ta' jum il-ħelsin. Dan wara li s-sibru nofsinhar saret l-edizzjoni ta' din is-sena tar-regatta ġimgħa qabel mis-soltu minħabba li fil-31 ta' Marzu se tkun qed tiġi ċelebrata il-festa tal-Għid il-Kbir. Id-distret ta' Bormla rebaħ il-kategorija Open total ta' 60 punt, 2 punti aktar mid-distret tal-Birgu li spiċċaw fit-tieni post bi 58 punt. Fit-tielet post fl-istess kategorija spiċċaw l-Isla bi 48 punt. Il-Bormliżi kull mariedu kien punt mill-aħħar tellieqa, dik tal-Pass Berba Mqadef, biex jaċċertaw li x-xil tirritorna f'Bormla, fejn irnexxielhom jiksbu t-tielet post f'tiġrija eċitanti mirbuħa mill-Birgu. Aħbar li ntlaqat tant ferħ u entużjażmu l-Bormliżi li kienu qed isegwu b'reqqa dak kollu kien qed jiġri fil-Port il-Kbir. Ftit wara li t-tim ta' Bormla nata x-xild għal 14-il darba fl-istorja, tkellimna mal-President Evan Buttigieg biex jagħtina l-ewwel reazzjoni tiegħu. Sodisfazzjon kbir u mument sabiħ ħafna. Wara li fallejna Marzu li bħallum sena li veri l-lum ġajna rbaħnija, kienet regatta kombattuta, wara kollox kif suppost għandha tkun regatta, u da ma tkunx waħdek, hemm 7 distretti, il-punti nqasmu u aħna dik dak klab li ġibna punti. Fil-kategorija B, il-Birgu u l-Kalkara spiċċaw indaqs fl-ewwel post biex issa se jżommu x-xild 6 xhur kull wieħed. Dan wara li l-Birgu irnexxilhom jagħmlu dak li der ftit diffiċli jseħħ wara rebħu t-tellieqa mill-isbaħ tal-Pass Berba. Riżultat tek minħabba li d-distret tal-Kalkara ma spiċċax mill-ewwel tlieta, id-distret tal-Birgu laħquhom total ta' 48 punt. Fit-tieni post wara l-koppja Kalkara u Birgu spiċċaw Bormla bi 28 punt. Fl-ewwel tellieqa li fetħet ir-regatta ta' din is-sena, id-distret tal-Birgu rebaħ din l-unika tellieqa fil-kategorija tan-nisa. Isegwu lil Birgu kienu l-koppja tal-Isla. Intant spikkat l-attendenza numerusa tan-nies li rħewla biex jerġgħu jaraw lit-tim tagħhom f'kompetizzjoni f'dan l-isport tradizzjonali Malti. F'ġurnata sajfija f'temp li se jaħlek biex toħroġ gawdi ix-xemx u l-jum, ir-regatta ta' din is-sena kienet mistennija minn diversi nies. Nara l-ħbib tiegħi jaqfu, il-Karkariżi u ta' Bormla. U ilek tiġi għal-regatta inti? Niġi dejjem ta' kull sena. Totu l-lum ġejna hawnhekk biex nerġgħu din il-belt, nippruvaw nagħtu dak li nistgħu lit-tim tagħna, u mhux hekk. Nissapportjaw il-Bormla ħej. Wara dejjem supportajna l-Bormla, jiena kelli l-ex-raġel jaqdef, it-tifel kien jaqdef. Jiena hawnhekk għax huwa sport uniku Malti u naħseb li hija tradizzjonalment xi ħaġa li vera kulħadd għandu jiġi u jara, però l-iktar ħaġa li attendejna li hawnhekk jiena membru fil-kumitat ta' Tiagwa's Journey fejn qegħdin nillanċjaw kampanja għal tifel bi bżonni speċjali. Naħseb li l-Maltin għandhom jingħaqdu wkoll għal din xi ħaġa unika biex ngħidu l dan it-tfajjel xkejken illi tant għandu bżonn. Aħna Bormla għandna r-rigetta għalkemm il-futbol maħniex f'pożizzjoni tajba u għandna l-festa u l-ġimgħa kbira bħalissa, però llum qegħdin hawn issa l-ġimgħa d-dieħla naqilbu fuq il-ġimgħa kbira. Għax inni niġi hawn meta kont daqshekk tifel żgħir. Imma l-Marsa ħna ġifieri, jien nżomm minn Marsa, rajt is-sena maħniex armati, imma xorta tiġi, iżek qalbek ma ttikx li ma tiġikx. Nissapportja l-eżis ħuti Bormliżi, ju. Ma tlifx tista' tgħid regatta waħda jiena, dak kont żgħar kien għax kanni missieri miegħu, ma dak bil-bdejt niġi waħdi. Biex nissapportja l-Bormla u. U ilek tiġi għal-regatta inti? Mela, twirit. Sapportja l-klab ta' Kalkara regatta u niċċelebra ma' missieri. U l-lum l-ewwel darba li ġejt ir-regatta inti? Le, kont koksin ma' Bormla u ma' l-Kalkara wkoll, ġifieri naf ħafna fuq ir-regatta l-għanik bħal nixtieq naqdef ukoll.